In-nuqqas ta' Joe Ellis fid-dibattitu dwar il-governanza fil-Parlament kompla jkabbar is-suspetti fih. Dan hekk kif il-kellim tal-Oppożizzjoni għal riformi kostituzzjonali li normalment issibu minn ta' quddiem jippritkan dwar il-ġustizzja u l-governanza din id-darba ma tniffisx fid-dibattitu dwar abbozz ta' liġi mressaq mill-Partit Nazzjonalista. Dan għalkemm id-dibattitu kien marbut ma' temi li hu responsabbli għalihom hu bħala kelliem ewlieni għar-riformi kostituzzjonali. Il-Gazzetta kulħadd ilħadd filgħodu rrapportat kif wara dak li żvelat l-istess Gazzetta l-ġimgħa li għaddiet fid-Dar Ċentrali qed tiġri l-kelma li aħjar ma jitkellimx l-avukat Joe Ellis minħabba dubji li hemm aktar x'jista' joħroġ dwaru. Fil-ħarġa tal-ġimgħa l-oħra Ellis inkixef li filwaqt li kien kritiku anke fil-Parlament dwar l-akbar proġett infrastrutturali li għaddej bħalissa f'Għawdex, il-kumpanija tiegħu bil-moħbi kienet qiegħda tipprovdi kwantità ta' materjal tal-kostruzzjoni għalih. Jirriżulta li l-kumpanija Gozo Concrete Products Limited li Ellis imexxi maħutu għandha tagħti ammont konsiderevoli ta' flus lil diversi kuntratturi Awċin. Għaldaqstant qiegħda taqta' l-kontijiet li għandha billi tpartat materjali li tipproduċi, inkluż il-bricks, u minflok jinqata' parti mid-dejn li għandha tagħti. Fil-fatt il-Gazzetta komplet tirrapporta kif il-kumpanija ta' Ellis diġà supplixxiet madwar 50,000 briksa lil kuntrattur ewlieni li rebaħ is-sejħa tal-offerti għal proġett kbir li jmiss mal-konfini ta' Għajn Sielem u Nadur. Il-valur ta' dan il-briks stmat li jiswa madwar 50,000 euro. Minn meta ġew svelati dawn id-dettalji, id-deputat Joe Ellis qatt ma ċaħat l-involviment tal-kumpanija tiegħu fil-proġett. Ġie rrapportat kif Ellis uża s-siġġu parlamentari tiegħu biex jistaqsi, jattakka u possibilment jinfluwenza l-andament tal-proġett bi ksur ta' etika sfaċċat u b'konflitt ta' interess lampanti. Komplew jitqanqlu dubju wkoll li Ellis qed juża l-privileġġ parlamentari biex issir pressjoni fuq il-kuntratturi sabiex jużaw il-materjal tal-kumpanija tiegħu. Dan fid-dawl tal-fatt li f'Novembru li għadda u stess fil-Parlament staqsa lill-Ministru għal Għawdex Clint Camilleri dwar dak li skontu kien dewmien u nuqqas ta' pjanar fil-proġett.